Il-Karl Vella Foundation ġiet avviċinata minn National Cancer Platform bil-każ ta' ċkejkna Margis. Omma qed tieħu trattamenti għal kanċer u kellha bżonn min jgħinha fl-istudji. 3 għalliema volontira fih dan il-Karl Vella Foundation provdew din l-għajnuna. U r-riżultati ħallew frott, għaddiet mill-eżamijiet kollha tal-5 sena b'mod sodisfaċenti ħafna. Margis tajt li nibtet ukoll ħbiberija. Kont imur okej ma meta l-ewwel darba rajthom bdejt nisħinaqa minnhom imma mbagħad drajt. Le sirna ħbieb. F'Ottubru l-Karl Vella Foundation se tibda toffri servizz lil tfal li jkollhom rabathom morda bil-kanċer. Grupp ta' volontira se jibdew imorru l-Kitchen Garden li jagħmel parti mill-Palazz tal-President. Bejn is-satejn ta' wara nofsinhar meta tispiċċa l-iskola sa 8 meta jispiċċaw ħafna trattamenti l-isptar, tfal li jkunu riferuti għal fondazzjoni jingħataw l-għajnuna fil-homework, għajnuna psikoloġika, jingħaqdu f'logħob u f'attivitajiet li jgħoddu għall-iżvilupp tagħhom. Il-Chairperson Claire Kirkhope spjegat se jkun qed jiġri minn spazju li ġie allokat lilhom mill-President ta' Malta. Sa jkollna l-ewwel biċċa li sa tkun reception area. Mbagħad propju fejn qiegħda jien hawnhekk sa jkollna imwejjed u siġġijiet għal age group ta' tfal. Warajja sa jkun hemm imwejjed u siġġijiet għal age group ieħor ta' tfal għaliex aħna sa nkunu qed nagħtu servizz għal tfal bejn il-5 snin u 17-il sena. Mbagħad propju n-naħa ta' wara net sa tkun kamra fejn jistgħu jirrilassaw, fejn ħajkollhom television, beanbags u xi logħob hemmhekk ukoll. Margis spjegat x'kienet ħossi tara li l-omma tirċievi trattamenti. Imbeżża u mdejqa. Noqgħod naħseb kif inhi, ma nkunx magħha, m'għandix bżonn xi ħaġa. Meta tlabniha x'parir tagħti semmit l-importanza li wieħed jiftaħ qalbu ma' xi ħadd. Appuntu wieħed mill-għanijiet tal-Karl Vella Foundation. Niftħu qalbu ma' xi ħadd. Imma li jafdaw, eżempju ma' sħabhom irid tara li jafdaw. Preżentament m'hemmx entità li tieħu ħsieb li tfal waqt li qrabathom jieħdu trattamenti. Volontira spjegawna li dawn minn daqqiet jiġu nnotati jistennew fil-kuruturi. Tfal bħal Margis ikollhom tfulija li ta' min jagħti kasa, notajna sens ta' responsabilità kbira fiha. U naħsel l-ħwejjeġ, meta tkun ix-xogħol. Ma tgħidlix noqgħod nagħmilhomla. Sa drajt. U fl-aħħar staqsejna x'messaġġ għandha xi twassal lill-omma. Minħobbaħ.